Min bil-mixi, min jiġri u min għaddej bir-rota. Tlet tlielaq li d-destinazzjoni finali tagħhom kien ta' għali ħdejn il-Park Nazzjonali. Fit-8:09 filgħodu minħal qormi telqet Tellieqa b'atleti minn diversi clubs. Fid-9:09 imbagħad telqet il-Mixja minn quddiem iċ-ċentru Laburista tar-Rabat u fl-istess ħin telqu r-roti minn quddiem iċ-ċentru Laburista tan-Naxxar. Fost l-ewwel li waslu ta' għali kienu dawk li ġrewa. Antwana Bela kien l-ewwel wieħed li rnexxielu jasal. Kuntent ħafna li ġejt l-ewwel, bħala rotta kienet sabiħa ħafna, għamilta ħin tajjeb. Mary Grace Demikoli kienet l-ewwel mara li rnexxiela tasal l-ewwel fil-ġiri. L-sena l-oħra għamilta wkoll u li tfsaqt li għamilha, sabiħa kienet ħafna. Mill-ġiri immorru għal-mixi. Joe Tanti, preżentatur popolari fuq One Radio, irnexxielu jasal l-ewwel wieħed ta' għali bil-mixi. Inti ġejt l-ewwel dik li hija mixja u xejn. Ejja. Għadħin kemm dom tagħmilha? Taflu għajt l-ilma fuq ix affarijiet, le m'għandix idea xi 20 minuta naħseb jien. Min ixċert. Għada, ġejjin għada ħankunu fuq il-palk ngħidu. Katrin Formosa kienet l-ewwel mara li temmet il-mixja. Ejrek tuħsem. Li ħanimxi, sej tajba s-saħħa. U din hija Nicole Borch, it-tielet waħda li rnexxiela tasal ta' għali bil-mixi. Inti għadek żgħira, ma qtajtx qalbek tuħsem? Le, għax hija koraġġietni biex nimxi magħha. Dawk bir-roti kienu l-aħħar li waslu, iżda kellhom ukoll triq twila x'jaqtfu. L-iskop tagħha kien li noħolqu awareness, fimt, nħeġġu aktar tfal biex jibdaw jużaw il-bicycle. Forsi l-qoddim anki jista' jkun mezz ta' trasport. Bażikament fejn jidħol sport, nipprova nagħti semi u nipparteċipa f'kull huwa speċjalment għalina żgħażagħ. Tibda diffiċli jew ħafifa? Diffiċli. Fejn l-iktar forsi l-iktar biċċa li tajt qalbek? Meta konna nitilgħu s-seġġiewi, biex kien hemm biċċa dik it-tila twila. Daw kollha li ħadu sem ingħataw ċertifikat u medalja bħala tifkira. Mal-wasla f'taqali kien għaddejja attività oħra li ċertament ġibdet l-attenzjoni l-aktar ta' dawk dilettanti tal-offroading u l-karozzi. Dan huwa offroad, pratikament daw il-karozzi jkunu armati għal dat tip ta' affarijiet u bħalissa għalina hija l-logħba tagħna dik. X'tip ta' sport su daletta? Trial bikes, motori. X'irrikjedi? Jikredi għandek motor, titla fuq ostakli li jkollok, section, l-iktar li tieħu penalty points, jekk niżel saqajk mal-art. Bħalissa għandu 1 point. Dik ta' din is-sena kienet it-tieni edizzjoni tal-Fun Run organizzata mill-Partit Laburista. Dis-sena konna ħafna iktar organizzati, kien hemm ħafna iktar nies warajja, jiġifieri, ovvjament minħabba li tlaqna minn 3 postijiet differenti kellna nikkoordinaw it-3 postijiet sal.